Matul is-sena li għaddiet, Malta ġġenerat kważi 190 gigawatt hours minn enerġija li tiġġedded li kienet tfisser żieda ta' kważi 17% meta mqabbel mal-2017. Ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li s-sena li għaddiet in-numru ta' sistemi ta' pannelli installati fil-Gżejjer Maltin kienu jlaħqu il-25,000, kważi 85% f'Malta u 15% tas-sistemi ikunu f'Għawdex u f'Kemmuna. L-NSO qal li s-sena li għaddiet kien hemm żieda ta' ftit anqas minn 10% fl-installazzjonijiet ta' sistemi ta' pannelli bil-biċċa l-kbira tagħhom isiru fin-nofsinhar tal-pajjiż. Joħroġ ukoll li kważi 94% tas-sistemi huma installati fuq il-bjut ta' djar privati, bil-kumplament ikunu installati fuq stabbilimenti kummerċjali jew binjiet pubbliċi bħal skejjel u sptarijiet. Iċ-ċifri tal-NSO juru wkoll li s-sistemi ta' pannelli fid-djar Maltin iġġeneraw 52% tal-enerġija li tiġġedded filwaqt li l-kumplament ġiet inġenerata minn sistemi fuq siti kummerċjali u pubbliċi. Fit-3 snin Malta rat żieda ta' kważi 5,000 sistema ta' pannelli. L-akbar żieda saret fis-settur domestiku bl-ammont jislaq minn 18,000 fl-2016 għal aktar minn 23,000 is-sena illi għaddiet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.